Nsellmilkom nilqakom għal programm ieħor għandi x'ngħid miegħi Andrew Sopardi. Ringrazzjakom li qed tkomplu issegu dan il-programm, tkomplu tagħtuna l-feedback, tkomplu tikkomunikaw magħna. Matul il-programm ser ikunu tilgħin id-dettalji ta' fejn tistgħu tikkomunikaw magħna fosthom bl-SMS fuq 796-55557. Tistgħu tibgħatulna email fuq għandixngħid@tvm.com.mt u ovvjament permezz tal-Facebook page tagħna li intkom hemmhekk tistgħu tipparteċipaw billi segwu il-page jistgħu wkoll tagħmlu tafsu l-like fuq il-page ħalli intkom tkunu tistgħu tibqgħu seguna fil-fatt ġa kellna diversi nies li bdew jagħmlu hekk lejn Farrugia, Elton Zarb, Jennifer Magri u Vini Katanja kollha qegħdin propju jagħmlu kuntatt magħna b'dan il-mod. Jiena llum se nkunu qed nittrattaw biex ngħidlek żewġ temi. Fit-tieni parti ħalli ngħidilkom siġru wara l-waqfa ta' riklami wara li nkun laqgħitkom mal-mistieden tal-lum, mal-ewwel mistieden tal-lum, inkunu qegħdin nitkellmu fuq l-ambjent. Ma' mod partikolari fuq iż-żoni ta' żvilupp jew aħjar iż-żoni li m'għandux isir żvilupp u x'qed jiġri bħalissa dad-dibattitu kollu li qed jiġri fil-pajjiż. U se nkunu qed nagħmlu dan id-dibattitu din id-diskussjoni ma' tliet mistiedna verament interessanti li ovvjament imbagħad inlaqgħakom magħhom. Però ħanibda billi miegħi nilqa' lill-Edward, Edward Cremona, jiena nixtieq nilqgħu f'dan il-programm nirringrazzjah li sab il-ħin. Edward, inti kont qed tgħix ħajja normali sa ftit ta' snin ilu, jiġifieri kont għaddej bil-ħajja tiegħek, kont taħdem, kont tagħmel xogħol ta' inġinerija, f'daqqa waħda waqgħet mola Sit filati, mhux sit solari, biex inkunu ċari. Sit filati, jiġifieri jisu nof solar bejn wieħed u ieħor. Ġifieri inti kont fuq il-post ta' xogħol u x'ġar hemmhekk? Mela konna jiena u inġinier bexxin fid-dlam qed li tkellmu b'torċ il-segu wajer biex naraw eżatt fej ħajkun ikkomunikat. M'għaliex kontu fid-dlam fis-sens għaliex kellkom torċ biss? Normali fil-construction site. Hekk ikun. Dlam ġifieri id-dawl l-aħħar li jasal. Id-dawl. U inti dak iż-żmien kellek kemm żmien? 31. Ġifieri kont fil-bidu biex ngħidlek tal-karriera tiegħek. U inti li ġara kien li kont mixi f'dan is-sotterren, kont għaddej, mixi tissegu dal-wajer, u waqgħet f'dil-ħofra. Ma xi jiġifieri dil-ħofra ma kienx. Kien hemm toqba totalment jiġifieri l-assinjali, ħandt li minn fejn ġibda ċwiever biex nidħlu fiha ħadd baqa' lin-nies ma għodu attenti għax hemm toqba. U spiċċaj ġo fiha? L-inġinier baqa' miexi u jien spiċċajt. U dak iż-żmien inti kien għadu kif kellek it-tifla u x'hekk ta'. Kienet ħatalaq sena t-tifla? Kellek il-lon ta' dar, kellek ma nafx il-commitments li kollu kulħadd, kellek il-kont għaddej kif qed ngħidu bil-ħajja tiegħek. Dak il-moment però dawk is-sitfilati bidlu lek ħajtek, għaliex? Eżatt, meta inti tqis li ma jkun xejn tort tiegħek kif fil-fatt fl-aħħar ġi deċiż. Inti tqis li tista' titlef id-dar, tista' tlift xogħolok, tlift id-dinjità, tara totalment. Mali ġara li huwa sit filati għax dak li jkun jgħid tisma' sit filati forsi tikser saqajk, forsi xorta affarijiet serjetà fimni. Jew imma inti x'ġara għalek jiġifieri l-kondizzjoni tiegħek x'ġara hemmhekk. Jiena mill short circuit fin-nervituri. Inti żviluppajt kondizzjoni jisimha CRPS, Complex Regional Pain Syndrome. Jiġifieri inti għandek uġieħ li beda f'reġjun wieħed tal-ġisem tiegħek. Mbagħad ġara. Mbagħad ma l-medikazzjoni tibda tieħu injections apposta jgħidulhom nerve blocks u ma' kull waħda li bdejt liħu bdiet taħdem bil-kontra, bdiet. Tinfirex. U inti tgħix b'uġieħ kontinwu. Il-ħin kollu, eżatt. Ġifieri il-ħin kollu tħossu ġieħ. Il-ħin kollu jkollok sensazzjoni taħruq, għall-eżempju f'idek, sensazzjoni ta' xi ħadd isu qed jaqtalek il-laħam. Kif anke ġifieri jiena meta ġejt għandek u kon qed nitkellmu ħatlek bidejk u dak il-ħin indunajt li inti kont qed kważi tagħmilli
Pjaċir. Eżatt. Ux dik il-kelma. Eżatt. Għaxin u għedġajtek emmek, ġeħatlek bidejk ma l-għajtilek. ħatlek bidejk b-mod normal. Eħe, ma ju għedġajt ħafna dak il-ħin. Għedġajt ħafna. U ma tistax tiċċaqla, tiddependi kontinuament minn ħafna nies. Mil-mara, ġifiri, full ġifiri. Ġifiri, inti, allura ma stajċ imma tkompli taħdem. Ġiwar dan kollu għaddew ma naf. Snin, seba snin. Fej kont laħdem, ġifiri, kont kapaċi Namel paperwork f'uffiċċju kont kapaċi nkun technician. Iva. Ma fl-aħħar mill-aħħar il-kumpanija ma min kont għażlet li tarmini, ġifieri. Ma mhux immedjatament. Għamilt is-sena injury. Li hija obbligatorja bil-liġi. Fejn il-kumpanija la aċċettat li inti injury, aċċettat li inti weġġajt fuq il-post tax-xogħol ħallsit li minn hemm maraj sa panadols, ġifieri, il-medikazzjonijiet kollha. Ma kifal qed is-sena kważi ma ħadmux persuni b'abbiltajiet differenti magħna. Edward, inti ma tistax għadem, mhux ma tista' mhux qed taħdem, ġifieri inti għandek diżabilità severa ħafna. Fil-fatt għandek bżonn lajnuna għal prattikament kollox. Però u jintlabtek permess qabel ma rrid nagħmilek din il-mistoqsija, però inti wkoll żidt il-wejt. Ma diċini għalix, biex kienet il-raġuni? Għax inti t-tejx ħajtek bil-qeda, jew ġo sodda, ġifiri, u memx mod, ġifiri kif li kelli tiekol ħadmu, u fl-ħar mill-ħar ħaj spiċċa. Fatt int kont tagħmel l-sports, kont tagħmel bodybuilding, kont tagħmel diversi. Futbol kont li labu. Futbol, ġifieri kont fit ħafna u jinrajt ritratti anke tiegħek, ġifieri kienu jidhru li inti kont normali. Kont normali għaddej bil-ħajja tiegħek. Kont iżviluppajt ukoll kondizzjonijiet oħrajn. Eħe, naf diabete, sleep apnea. Eh, di sleep apnea x'inhi? Inti torqod bil-maskla billi, għaliex? Eh, jien għandi bħal kompressur żgħir. Bil-maskla għaliex totalment ninsa nieħu n-nifs biex niftehmu. Bil-lejl hekk ma toqgħodx attent tinsa tieħu n-nifs. Il-mara tiegħek kienet tagħmel li jisħaħ tistenna sakemm. Eh, il-mara ġifieri. Qabel ma rrealizzaw x'għandek. Eh, sakemm tagħmel it-testijiet ukoll ġifieri. Kienet tispiċċa mqajma ħdejja biex kif tiddura li waqaf liħu n-nifs tqajjibni. Però di li kontinuament miġuħ, jiena ma nifhimx ġifieri m'għandekx xi painkillers ma. Morfina ħadd ġifieri. U xorta, ovvja mhux ma tistax tibqa' toħodha l-ħin kollu. Le, ma ħadmitx ġifieri. Taħseb li għandna biżejjed strutturi fil-liġijiet tagħna li jipproteġu l-ħaddiem Edward? Le, fil-każ tiegħi l-istat falla totalment. Għamilt erba' snin ngħix bil-karità. Għamilt erba' snin sakemm issortjaw ruhom l-affarijiet. Eh, erba' snin u ssortjaw. Għalix ċedejt għat-talba li u maridu ġifiri. L-kumpanija li. Il-bqija ġifiri, bet t-tqis li anka biex tiekol t-tallab bil-karità. Tal-familja jħalsulek il-lown, jħalsulek l-ikel, il-ħwejjeġ. Sit-filat ibidlulek ħajtek mill-lejlana. Eżatt. Il-mara ma setax taħdem għax ridet id-durbija ġifiri. U għapart jek kelkom it-tifla da zejra. Tifla. Iktar mill-li ma da zejra għafna dipendenti kont. Li kun kont diġa weġġajt kiku t-tifla ma t-eżistix, ma kontx nażel li kon natfall. Din situazzjoni titfa' pis enormi anki fuq il-ħsibijiet. Iva, pis kbir li inti tiġi ħaj mal-mejtin. Aw mejjet mal-ħajjin. X'inhu l-messaġġ tiegħek, Edward, ġifieri x'inhu dak li għandna nagħmlu aħna? Jekk l-istat jistudja bir-reqqa l-każ tiegħi, forsi ħaddiema oħra ma jrnexxilhom x'hekk. Fejn jien tlabt lill-union speċifika kbira f'Malta tagħmel ġiex minuti strajk fil-ħin wara l-break, jiġifieri ħadd ma toqgħodlu l-paga u kollox. Ma kontx nistenna ma ħanoqgħodu ndaħħu niżbina. Ma kontx nistennija dik. Il-ħaddiem ma jafx eżatt x'jiġri jekk iweġġa'. Ma jafx kemm il-sena jrid jagħmel il-qorti. Edward, jiena nirringrazzjak u nirringrazzjak tal-istorja tiegħek, nirringrazzjak tal-ġenerożità wkoll tiegħek li qsamt l-istorja u nawguralek. Nawguralek immensu forsi dan il-messaġġ jasal ukoll fejn għandu jasal. Sinjuri, obbligat ukoll, obbligat, jiġifieri mhux għax bil-fors, imma obbligat għaliex huwa
fid-dmir illi natu kol tislima lil-Lino Grek. Lino Grek illi mit flomor ta' 83 sena, attur, kittib, direttur teatrali, personaċi li għafu kullħat, trabbejna miegħu mill-kbir sa-żgħir nafuh ma' Ġemma Portelli u nafuh ma' ħafna atturi oħrajn, nafuh fix-xogħol tiegħu illi għamel kiteb diversi xogħlijiet bħal l-10 kmandamenti u pasturiet ċaħalqu. Triq waħda kien involut ħafna fil-qrib ma' Apokriti, ġifieri nafuh dan il-personaġġ fuq televiżjoni illi wassal dak id-divertiment, dak il-mistrieħ wara xi ġurnata xogħol, wara xi ġurnata nkwiet. U allura huwa doverus illi naraw dil-klip qasira ta' 30 sekonda ta' Baħar Wiegħed, parti żgħira minn dan il-teleserji li ħafna minna segwew. Ħalli nseguh, ħalli fl-istess ħin inkunu qed nagħtu tislima, xirqa, lilu. U lil dawk kollha li jipprovdunna l-entertainment biex aħna nkunu nistgħu kif qed ngħidu nistrieħu wara xi ġurnata xogħol. Fejn tinsix għandek issa sakkar kull hemm, il-kassett fih miċ-ċilindru u sakkar anke t-twieqita fuq il-bejt. Ħodd jaħseb ix-xtieli u l-annimali tinsihom. Tħammix kemm jista' jkun. Sewa ma tħabbaq kull hemm. Mur moħħok mistrieħ, tibżax jien. Ħalli xi dawn jiexħal għal-ġej. Mur għandek taf x'għandek tagħmel, ħani kolli sieni ngħidlek. Mur moħħok mistrieħ, xejn ma ngħidlek. Ara ma tillargax minn ma ġem titfal. Jien taqas ma tafx li jiena nibża. Morru, xej ma ngħidlek moħħok hemm ta'. Ej, moħħok l-annimali u x'tieli. Ara ma tħallux iddawl jiexħal. Grazzi ħafna ta' mama. Ejja. Ħodu ħsieba, ħodu ħsieba. Wara li ħodu ħsieb isni. Ej, saħħit, saħħ. Nista' ma niqafx insemmi d-dar tas-sur u l-Baħar Wiegħed huma dawn l-esperjenzi li telgħu magħna u jirt nagħti tislima il dan ir-raġel dal personaġġ kbir fit-teatru. Nifqu ftit għal waqfa għar-riklami u mbagħad se nagħmlu link telefoniku mal-Maċkejk Nagaja, se nagħmlu mbagħad id-diskussjoni ewlenija tagħna fuq l-ambjent, fuq l-OdZ. Nistgħu niżviluppaw ma nistgħux niżviluppaw l-iżviluppaturi qed jesaġġeraw l-ambjentalisti qed jesaġġeraw bqgħu magħna.
Din it-tieni parti tal-programm għandix ngħid miegħi fuq il-linja għandi l-iċkejkna Gaja Kawki li għadha kif tafu, kif kulħadd jaf. Rebħet il-Junior Eurovision Song Contest. Nilqak, kif inti Gaja? Straħajt xi ftit għajtax kulħadd jiġru warajk u kulħadd trid l-intervisti. Straħajt xi ftit? Xi ħaġa li nħobb nagħmel ovvjament. Ekko, imma jiena għandi informazzjoni li bdejt l-iskola wkoll u x'hekk? Iva. Ġifieri dik tħobb tagħmilha wkoll nistenna jien naħseb. Ekko. U kif lagħu kitfal illum l-iskola? Proprja l-bieraħ x'il-bieraħ. L-bieraħ mort, alright? Iva. Għamlu li l-arkat m'hemm li abżiża, għamlu li cake, kulħadd beda jkun diska tiegħi. Tajjeb. Biex ngħidulhom grazzi wkoll. Ekku, aħna rridu ngħidulek grazzi għaliex inti kellek song the start u qed naraw illi se jibda xi ħaġa sabiħa ħafna f'dal pajjiż, sa jkollna dil-artista ċkejkna li ser qed iġġor il-bandira ta' Malta fil-qalb tagħha. Jiena xtaqt insaqsi Gaja jekk il-fatt li inti sa sirt daqshekk popolari. Għandek ħsieb illi tagħmel xi att ta' karità, xi tagħti xi għajnuna u tuża dil-popolarità għal ħadd ieħor? Sorry? Għandek ħsieb illi minħabba li issa sirt popolari forsi wkoll issib mod kif tista' tgħin ukoll it-tfal l-oħrajn? Hello, qed tinqata'. Qed tinqata' linja? Alright. Okay. Alright, narġa' ngħidlek, narġa' nsaqsik. Iva mela. Alright, taħseb illi issa li inti sirt daqshekk popolari ser tkun qiegħda tgħin ukoll tfal li forsi huma inqas ix-xurtjati? X'taħseb? Nistiequ ma naraw. Issa naraw, tajjeb ħafna. Issa mistoqsija żgħira ma taf tkanta jew le? Le. Le, min jaf ikanta? Min jaf ikanta fil-familja mela? Ħlifint? Ħadd jiena bil. Ħadd. Roset. Tajjeb, mela l-istar anke tal-familja. Gaja, jinnawguralek, tajjeb, kif żgur jgħidulek il-familja tiegħek, il-mamma u l-papa u l-familja kollha, għad importanza kbira lil-kant imma tinsaqat l-iskola laqqa sewwa. Mela. Ftehna. Narak. Ciao. Bye. Jiena miha issa għandi tliet mhux kantanti jew Kanta u kol, kanta Alex, inti? Din kanta, jen. Kun kanta, jessan naraw flima kontest. Alex Vella, mir Ramblers Association, Sandro Ketkutim, il-Malta Developers Association u l-Perit. Alex Bettelul, nir-ingrazzjakom li sibtu l-ħin, tid-diskutu miħaj dan il-topic tant importanti. L-ODZ. Perit, spieganna dal-imbirek ODZ, xinu, 50 klim, għal-nisbħali li ma jifmux. Mela, l-ODZ huwa l-Outside Development Zone bl-Ingliż li ngħidulu dak iż-żona ta' barra mill-iżvilupp. Ġifieri, meta wieħed iħares lej il-pjan lokali jara dik il-famuża linja madwar l-irħula li ġo fiha jista' jinbena u ġo barra limitu ta' xi wieħed jista' jibni. Okej. U x'taħseb illi huma l-issues, għalfejn hawn dal-issues, l-iżviluppaturi, għandha ħalli Aleksandro. L-iżviluppaturi ma jimpurthomx mill-ambjent vera? Anzi, l-iżviluppaturi. I need to be persuaded kif jgħidu. Mhux hekk l-iżviluppaturi, anzi għamilna statement aħna kemm-il darba li laqas jinteressana l-ODZ fil-fatt anke din il-policy illum niġna sqarrija fejn qegħdin ngħidu illi dik ma tapplikax għalina. Jiġifieri meta saret din il-ħsieb tagħha l-ispirtu tagħha warajha hija illi probabbilment min huwa fis-settur tal-agrikoltura, ġifieri min għandu ħafna tmiem 60 tomna li qegħdin nitkellmu raħalta 60 tomna mhux ċajta. Kien eżempju 60 tomna. 60 tomna kull tomna fiha 1,124 square meters times 60 mhux ċajta. Kobor ta' art. Eżatt, jiġifieri ma nimmaġinax li hawn xi developer se jmur jixxi 60 tomna biex jibni biss 400 square meters għax mhix vijabbli u ma tagħmilx sens. Ma l-ambjentalisti mhux hekk qed jgħidu, eh? Għalhekk aħna ħriġna din l-istqarrija llum illi aħna lejna jekk xi ħadd qed jaħseb illi din developer se jgawdi minna din il-policy żgur mhux id-developer. Nixtieq ngħid li dik waħda mill-policies li hemm fid-dokument. Id-dokument huwa immirat l-iktar illi ngħinu l-bidwi ġenwin
fil-xogħol tiegħu, fil-produzzjoni tiegħu. Illi inneħu dawk il-binjiet li hemm koroħ fl-ambjent tagħna li huma bil-permessi, jiġifieri huma pre-1967, jew ta' wara li huma bil-vested rights tagħhom għax huma permitted. Ma tgħinu l-bidwi billi tgħidu lu smet jista' jibni, issa jista' jibni biex tiġi t-tifla toqgħod miegħu. Le, mhux biex toqgħod it-tifla, mela bidwi biex tiġi t-tifla biss. Bidwi jista' jibni greenhouse, jista' jibni store, jista' jibni ġibjun, hemm ħafna affarijiet li jista' jibni biex ngħinuh. Jiġifieri dana post fejn jistorja l-makkinarju tiegħu għandu bżonn żgur. In all fairness, dil-policy qed tirrestrinġi iktar l-development flow diżiet. Fil-verità jekk nkunu saqajna mal-art issa. Li ġara s'issa sal-lum għalhekk forsi l-ambientalisti jibżgħu xi ftit huma ftit ċettiċi għaliex sar ħafna abbuż flow diżiet. Suppost law dizet. Meta sar l-abuż? Mu reċenti, ġifieri snin, snin ilu, sa ftit snin ilu, konna qegħdin naraw ċertu żvilupp illi qed isir. Tal 2006. Qed ngħid dak irħilhom dak m'għandux jasma' dak argument ieħor ħalli ma nħawdux. Qegħdin ngħidu f'żona fejn mhux suppost tibni xorta nduru mal-policy u biex ta' parsi farm tat-tiġiġ u biex ta' parsi farm tal-ħnieżer. Jiġifieri dan il-policy ma kienx hemm policy adekwata biex tgħid x'inhu huwa u diżett jew le, dejjem kien hemm way out. Issa b'din il-policy qisu donnu ingħalaq il-vit. Qegħdin naraw aħna. Qed nieħu pjaċir nisma' Sandra x'kos qed jitkellem għalina għalhekk żammejt kwiet. Aħna naqblu f'ħafna affarijiet. Qed jitkellem għall-ambjentalisti. Aħna ma jaqblilniex ta' li tikber l-art tal-iżvilupp. Eżattament. Inti qiegħed fil-bord tal-MEPA wkoll. Jiena qiegħed fil-bord tal-MEPA wkoll iva. Sasan saqsik tħoss li kellek tirriżenja fuq ma dik. Le, ma dik ħaġa oħra. Il-policy jiena li qed ngħid huwa illi l-policies kienu hemm. Il-policies li qed isir huwa hawnhekk tikkoreġini Elizabeth huma li ġew speċi razzjonalizzati għax il-policies. Titkellmu li xtieq, razzjonalizzati xi ġifieri? Razzjonalizzati ġew ġew poġġuti u maħduma f'sens li iktar u qasir, iktar u konċis. Però biex xi ħaġa tagħmilha iktar qasira u iktar konċiża. Għandek perikli. Għandek iktar tittiftaħha iżjed. U hawnhekk li qegħdin nħossu l-periklu aħna, illi din il-policy fetħet minn flokal qed it-toqob. Fetħet it-toqob wessatom qabel kien jgħaddi ġurnin issa għaddi li hum fan. Tini eżempju. Dawn l-affarijiet illi propjament qegħdin niwerwu. Ġinti matriċi li l-bidwi ikollu ġibjun ikbar fej istorja, jew stor. Fej jaħzen l-ilma. Jew fej jaħzen l-ilma. Iżgur li. Mela jgħidli x'inhi s-soluzzjoni. Jiena li marriċ huwa illi persuna illi mhux bidwi jew inkella persuna li forsi jaħdem ta' bidwi part-time. Jibni ġibjun. U dal-ġibjun wara li għalla l-ħajt ta' madwar, jamlu villa. Ġraddi peri? Le, ħanajt le. Zgur li ġraddi? Jek ġrad fil-passat, il-policy għedha hemm dil-ġdida biex ma jibqax jisir abbuż. L-ewwel ħaġa hemm waħda mill-ewwel policy stajdlek. Illi jekk inti se tingħata permess għal xi ħaġa u ma tużahx jew inkella tużah mhux skont il-permess li tingħata leh, dak se titneħħih. Ġifieri jekk ikollok bidwi. U apparti minn hekk, l-infurzar tal-MEPA, kif qal il-segretarju parlamentari u ilu jisostni għaw jgħida, l-infurzar tal-MEPA se jmur iżjed fuq l-awdizet. Għanaraw xandu xejdinna il-perit Karmel Kakopardo li huwa naturalment il-kellimi għall-ambjent. Għanaraw ftit xini il-pozizjoni tiegħu, mbagħad nistenna ftit reazzjoni tagħkom ukoll. Awdizet ifisser barra iż-żona ta' żvilupp. U d-żona ta' żvilupp għandha tkun l-inqas li hu neċessarju. Meta wieħed iqis li f'dan il-pajjiż bħalissa għandna 72,000 proprjetà residenzjali vojta għal diversi raġunijiet, jew għaliex mhumiex mikrijin, jew għax huma villeġġatura, jew għax huma mitluqin, jew għax huma abbandonati, jibqa' l-fatt li ma hemmx neċessità li wieħed iż-żona ta' barra l-iżvilupp iċekkina. Importanti li din tibqa' mħarsa sa fejn hu umanament possibbli. L-isfidi huma enormi. Huma enormi l-ewwel ħaġa minħabba li aħna għandna densità kbira ta' popolazzjoni. U allura minnu nnifsu hemm ċertu impatti. Hemm impatti li tirriżulta mill-ħajja li ngħixu.
anki l-impatt minimu ta' konsum ta' ilma, ta' dranaċ, ta' kwalità tal-arja minħabba trasport. Dawn huma kollha huma impatti gbar ħafna. U wieħed irid kontinwament joqgħod attent kif dawn l-impatti jkunu l-inqas possibbli. Fil-fatt. Sandro, reazzjoni tiegħek. Fil-fatt, ejja nfehmu da' xejn lin-nies u l-min qed jismana. Għax ġbajna sa' nisimgħu fuq dan imbieħ kambje, kulħadd jgħid fuq l-ambje. Ejn nitkellmu b'mod ċaru ton. Jien rid noħroġ passeġġata u ma rridx nidħol ġo reservwar u naqbad triq bil-konkos, jiena rrid immur u nħares lejn il-fjur. Nista' nifhem nagħmilha din? Ċaru sempliċi. X'inhuma 400 metru kwadru, 400 metru kwadru ġifieri, min għandu plot tradizzjonali ta' 300 piedi jew 110 piedi. L-antika. Mhux villa. Huwa plot diċenti. Mela, żgur illi l-policy laqqas li kieku tippermetti jsir villa, ma jista' jsir villa, għax fi plot ma jsirx villa. Issa l-użu ta' dan l-imbirek plot irid isir skont din il-policy. Kif qegħdin nifhmuha sewwa aħna, illi irid isir għal skop agrikolu, mhux għal skop residenzjali. Sa kemm qed titkellem, se ntellgħu ftit footage biex naraw ftit ħattart u dik iż-żona hemmhekk. U nitkellmu ftit fuqha. Kompli Sandro. Irid ikollok marbuta, irid ikollok 60 tomna ta' art biex itik permess li tagħmel din l-istruttura. Issa aħna bħala Malta Developers Association. Ma jistgħux jinaqdu l-bdiewa flimkien u jagħmlu għadi? Jagħmlu li jridu, għandhom dritt naħseb jiena ma naħsibx li. Ma naħsibx li. Ma mill-ewwel tibda tibda l-pont. Ma naħsibx li aħna rridu nibżgħu għall-ambjent, irridu 60 tomna tinħadem, 60 tomna tinħadem u bniedem m'għandux fejn jerfa' traktor. Jew m'għandux fejn jerfa' l-għodda, fejn tidu minn fejn tidu jmur iġib l-għodda. Elizabeth, Ma nafx għalfej, le ma jimpritax. Ma nafx għalfej il-Periz Kokopardo qed isemmi il-vilel, flowded zett. Ma nafx għalix, għax għara il-dokument. Ma nafx għalix, għax għara il-dokument. Ma aħna qed nitkellmu fuq dat dokument il-ġdid. Nixtieq inkun naf li ma policy qed jikkwota f'dat dokument. Għal dat dokument m'hemm imkien imsemmi il-vilel. Il-vilel. Jew residenzjali li se jinbnew binjiet biex isiru vilel. Li jisistu vile le, pero għandek l-agroturizmu, se li ġuwa li għaw kol. Pero għanda għalli l-Alex. Alex, xkienet tijak fil-bidu Niger, kinte bat mot impulsiv, għalix għet inkwitak dal-rapport? Jena għet inkwitani għalix kifat l-ek ġiġa, il-policies li kienem kienu tajbin. L-interpretazzjoni taħħom kienet falluta biex najtek, l-interpretazzjoni taħħom. Għax daw kienu tant miftuħin illi jissetaw jiġu interpretati orajt kif wieħed iridhom, jaġinhom kif iridhom. U kenna kif taf inti, m'hemmx għalfejn insemmihom periti orajt illi kienu renomati għalkemm jafu jawġu dawn il Perit kompetenti qed jgħu hekk allura. Le, x'qed jagħmel tikser il-liġi ma? Le, ma kienx qed tikser il-liġi. Jew is-sabeħ tagħha din. Illi tant huma pliable dawn, tant mhumiex stretti illi proprjament dawn regolamenti illi proprjament min ikun studjhom sewwa, min ikun jafhom sewwa, alright, jista' jimmanipulhom kif irid. U met inti tiġi biex topponiħu u tipprova tgħidlu. Hemm il-loopholes. Tant hu espert fihom li lilek ħajsiblek l-risposta kif qalli wieħed mill-anzjan li hemm fil-meba. Li dejjem għandhom risposta daw għalik. Dejjem għandhom risposta għax tant jafuhom ir-regolamenti, tant jafu l-intriċċi. Elizabeth, qed jakkuża lil periti li jafu l-intriċċi. Le, ma m'għandux raġun. M'għandux raġun. Illi il-policies palissa għanna l-Agriculture Farms Diversification and Stables Policy li hemm illum li għax ovvjament li għadha bozz fiha over 270 pages. Jiġifieri mhux ovvja l-istess tip policy fiha illi f'page qed tgħidlek mod u f'page qed tgħidlek mod ieħor. Sewa, issa, dan dokument li qed noħorġu il għandu raġuni, Alex. Huma ċar. Għandu raġuni, ġi. M'għandux ċar, x'qed jakkuża lil periti li jishom jafu jaħarbu minnha. Le, hu, jekk inti tistudja l-policy sew. Li huwa l-iskop. Għalfejn il-mepa m'għamlitux kif kellhom jagħmlu. Mhux għalhekk qed nagħmluhom issa. Skużani, ftit.
Propjament fl-introduction ta' din il-policy. Ta' dalla vot. Ta' dalla vot. Dan għadu għaddej proċess ta' konsultazzjoni. Eżattament. Issa jgħidu l-Ramblers Association zamliċ submissions ta' Hamlet. Għadna ma' għamlet. Sa' ta' millom imma' Ramblers. Għadda laqqas. U meċa xejt nuħal fik ta' imma ħadd minnkom għagġi għall-ebda public meeting li għamilna. Għamilna wieħed Għawdex, għamilna wieħed Malta. L-Imġar? Zgur, l-Imġar u Għawdex il-Rabat. U ħadd minnkom għagġi. Eżattament. L-ebda wieħed. Kif ta' fint? Issa, Lele, kif ta' fint? Li NGOs huma magħmulin kollha minn nies volontari. U dawn għandhom il-ħajja tagħhom ukoll. Ekku. Mhux dejjem ikunu jistgħu. Alright. Ma l-protesta sibtu ħin biex tagħmluha u biex organizzawha. Skużi? Biex issir protesta kontu se taħala ġilkom il-maltemp kollu tal-dinja ma kontu se tmorru. Kontu se tmorru, imma tgħix kemm. Tista' xkun iktar proattivi u titkellmu mal-mepa. Iva mela le, aħna ħanamluha. Ma ħanamluha bil-miktub u ħanamluha kif suppost. Wieħed jikkonsidra, wieħed jiddelibera. Ma fadal jumejn. Sendaħal il-sandra. Li konna issa biex nistaqom. Nistaj spiċċa l-argument Alex. Alex. Aħna dejjem, meta konna invitati l-mieħa dejjem morna, dejjem parteċipajna. U mhux biss, aħna u din hemm bżonn li l-mieħa tifhimha, aħna l-NGOs, aħna allejati tal-mieħa. Aħna qed nippruvaw ngħinu. Tantx tagħtuni dik l-impressjoni però. All right? Tantx tagħtuni dik l-impressjoni. Imma għaliex? Għaliex kull ma ngħidu aħna, all right? It's shut down? It's shut down by them. No. Però, żomm daqsxejn issa ħalli jitkellem. Però, meta kien hemm l-awditur qabel tal-MEPA, kien ħina raġun kull meta għamilna kwieri. Issa fuq il-każ tal-Mistra, all right? Dan il-Commissioner of the Environment ukoll tom raġun lil din l-art ħelwa ta' dak li qalu. All right? Imma le, dawn qatt m'għandhom raġun għall-MEPA, qatt m'għandhom raġun, dejjem ma nsibux darba l-istorja li l-MEPA ikkonkludiet li dak li qal l-awditur huwa sew. All right. Però fejn jidħol l-issues ta' attenzjoni, il-MEPA fil-proċess ta' konsultazzjoni, l-eżerċizzju ta' konsultazzjoni, toħroġ ukoll update tal-kummenti, ġifieri jagħmlu il-proposti, n-nies, il-periti, individwi, organizzazzjoniet, u il-MEPA tagħmel il-kummenti tagħha. F'ħafna mill-kummenti tajt li se tkun qed tħares liha, se tkun qed tirrevedi, se tkun qed tħares lej, fint hemm diversi inizjattivi li ma naħsibx li jintkom fer, naħseb. Naħseb, issa jiena kien interessu li ħadd. Sa jien minix fan tal-MEPA, jien fan taħt, imma tal-MEPA. Le, u jkun hemm kummenti tajbin. U ninkluduhom il-kummenti tajbin, infatti bħalissa qed nerġgħu nirrevedu għadin bil-kummenti tan-nies li qed jitlu. Irrealizzajna li hemm forsi ċertu policies li mhumiex qed jinftehmu fil-suppost. Sandro u ndaħal il-Ryan Kallus. Tuni ċans ftit minuti, ħalli nispjega daqsxejn nies b'mod sempliċi għax ilhom jisimgħu ħafna fuq il-MEPA u donnhom ħadd ma qed jifhem xejn. Aw Malta aw din it-tensjoni kbira li tinħass minn kull imkien. Għaliex wieħed qed jaħseb illi qed isir xi abbuż fenomenali viżavi l-iżvilupp. Issa, li ġara huwa da huwa stat ta' fatt illi l-iktar żmien ta' very bad planning ta' pjanar ħażin kien bejn 2003 u 2008. Dawk il-ħames snin kienu suwiċidju kemm fuq l-ekonomija. Għaliex? Kemm fuq l-iżvilupaturi tieni xans nispiċċa please. U kemm fuq min-naħa tal-ambjent. Mela. Dana ġara illi minkejja studji li saru mill-MEPA fej tat l-opinjoni tagħha lill-gvern dak iż-żmien u qalet isma' mhawx għalfej jiżdiedu iżjed artijiet għall-bini għandna biżejjed. Having said that, il-politiku overrulja dak id-deċiżjoni, għamel kabinet miemu u għaddittijaw. U daħħal artijiet iktar fiż-żona tal-bini. Barra minn hekk ukoll f'dak il-ħames snin biex taxxaqa fejn kellna ħafna postijiet sbieħa Malta illi kienu ġi ġastan. Skantani żviluppatur qed jgħid. U għaxu kwista nista' niġi l-argument għalfejn ngħidlek jiena. Għax jiena oġġettiv, jiena ma narax l-istampa tiegħi biss, nara l-istampa kollha b'hekk nimxu l-qudiem aħna. Għax inti ma tarax l-istampa kollha ma tista' tasal qatt. Mela, nara l-kuraġġ li tajtek għax. Ningrazzjak. Ħanispjega lek din għannislek, għannislek tar mhux għalik. Mela, ħafna lokalitajiet kienu ġiġa stabbiliti bit-toroq bit-tarmak bil-bankejni wara ħafna snin fejn kellna numru ta' toroq sbieħ
attrezzati bit-terrest houses u bil-mezonets, b'daqqa ta' pinna tal-politiku, again, ġibna Malta construction site. F'dawk il-ħames snin, permettili, b'daqqa ta' pinna applikajna l-height relaxation hemmhekk fuq ħafna postijiet li fil-village. Rodi kienet public outcry, Sandro, dak kulħadd beda jgħidu mhux inwesaw. Jgħidu l-public outcry jaħasra issa jew qiegħed hemmhekk biex tmexxi bħal nies, jew ħatoqgħod tagħti. Lok li taqa' fin-naħsba tal-public outcry. Il-public outcry taf x'kienet fil-ħames snin li għaddew mit 2008 il qudiem biex saru local plans li meta saru kienu diġa obsolete. Ok, għax saru tard wisq. Local plans x'inhuma? Il-pjanijiet lokali kif għandha tinbena Malta, suppost saru fin-95, però saru meta nbniet Malta. Daw ġew approvati. Meta nbniet fit-2010. Fit-2010 dejt law, tant il-policies ġew illi qegħdin joħolqu anomaliji u kontroversji li hemm law, illi l-amministrazzjoni li kellna jekk ħa tapplika l-policies li hemm se taqlaħħa minnaħa. U jekk ma tapplikax il-policies li hemm se taqlaħħa minnaħa oħra. Ikkonkludi Sandra. Jiġifieri dan huwa stat ta' fatt. U ġejna kulħadd fil-limbu. Illum il-ġurnata nispera jiena u nawgura lill-gvern illi ma jaqax għall-karba ta' min qiegħed igemgem u ma jiġix b'soluzzjonijiet għax issa l-ħsara saret. U il-way forward hija illi tindirizza il-problemi li hemm. Reazzjoni fil-qosor għalix, ħalli ndaħal il-Rajn Kallus u l-Michael Farrugia, f'daqqa ħalli mbagħad nibdew. Biex nikkonferma, dak li qed jgħid Sandra. Qed taqblu. All right, mela le, mela meta jkun hemm raġuni taqbel. Ħani kwota fl-introduction. Ħani kwota fl-introduction. All right, ta' din ta' dal-abbozz xi għajda. Mela l-ispirta ta' dokument jispjegaw xinu l-ispirta ta' dokument, ma tikompli hekk. This policy is to be used by the deciding board as a basis of its decisions. However, there may be particular circumstances, diġa ftaħna toqba, where there is also a genuine need for more, sa' mbagħad għajdlint nisa' jiddiskrivi ħdal genuine need. For more than the minimum thresholds and conversely, where attention has to be given to the proposed development in scheduled areas or areas proposed for scheduling. Proposals which are not addressed by this policy document may be considered on their own merits by the deciding body. Elizabeth se tirreagġi xie wara li noħorġu Iva. Allora dan xie xaħna najdu għana. Min ħajkun il-deciding body? Mux kull ħaġa din probi niftu kolla xa l-interpretazzjoni. Maħniċ najdu isma dawnu ma regolamenti u ekk għanna nxu. Ħalli noħorġu xandom jgħidu il-politiċi, għax kif għal Sandru Tajjeb ħafna, kif għed tajdu kellu intkam ukoll. Il-politiku huwa ċentrali. Ħanaraw xandu xejt Ryan Kallus, xandu xejt ukoll l-Onorevoli Michael Ryan Kallus u l-Onorevoli Michael Farrugia. Bda, għanisema. L-OWDZ meta tiġi aġġustata l-konfini tagħha, huwa anka biex tirrifletti l-użu tal-art preżenti kif inhi. Iġifier kien titmur fuq biċċa art u tara l-iżvilupp tagħha x'inhu jekk illum huwiex residenzjali. Primarjament hemmhekk minn dak għandu joħroġ l-użu jew inkella fejn għandhom jaslu l-konfini. U allura jekk inti kellek tħares lejn il-mappa ta' Malta, djalment ikollok il-żoni jew il-konfini fejn ikollok l-iżvilupp fihom ikunu konċentrati flimkien. U allura jistgħu jkunu aġġustati daw il-konfini bl-intenzjoni li jiġu armonizzati daw il-konfini. Però jekk verament ikun hemm bżonn, jiġifieri għandna nevitaw kemm jista' jkun nieħdu art ġdida illi llum qiegħda barra miż-żona tal-iżvilupp biex tidħol fiż-żona tal-iżvilupp sakemm jekkux verament neċessarju li dan isir. L-NGOs naħseb qegħdin jitkellmu dwar naħseb jiena l-bżonn li l-ambjent jibqa' jingħata l-importanza li tixraqlu. Diġa tkellimt u semmejt il-bżonn li jkollok bilanċ bejn l-ambjent u l-iżvilupp. Kieku kellek tajt lili f'kull deċiżjoni jien preferi dak il-bilanċ inxenglu ftit favur l-ambjent, għaliex ġara darba tieħu deċiżjoni u tissagrifika l-ambjent huwa diffiċli tirriversa dik id-deċiżjoni lura.
U allura naħseb dak li qed jgħidu llum l-NGOs huwa sinjal ta' kif il-gvern tal-ġurnata qiegħed iġipruh fil-konfront tal-ambjent. Mhuwiex dejjem ċar li d-deċiżjoni li qed jieħu huma fil-verità jirrispettaw dan il-bilanċ. U mhuwiex ċar jekk il-gvern tal-ġurnata għandux relazzjoni viċin, pereżempju l-izviluppatur jew inkella viċin l-ambientalist. Naħseb huwa ċar dak li qed jgħidu l-ambientalisti. Ta' wieħed ukoll jagħmel id-domanda, jiġifieri f'dawn l-aħħar 12 sena, 12 xahar f'din l-aħħar sena kien hemm żieda ta' 500 applikazzjoni ġdida. Dak għandu x'jaqsam ma' permessi illi ġew mresqa quddiem l-awtorità tal-ippjanar. U wieħed irid jagħmel id-domanda minn fejn ġiet din iż-żieda hija riżultat tal-mentalità illi l-gvern tal-ġurnata qiegħed jiftaħ iktar għajdejh għal-żvilupp bla limitu. U allura naħseb il-reazzjonijiet tal-qdiet ambientali tajjeb ta' minn wieħed jixtarra fid-dawl ta' jekk dan il-gvern u wiex qed iżomm dal-bilanċ delikat bejn l-iżvilupp u l-ambjent. L-isfidi li għandna hija illi l-ewwel illi naċċertaw ruħna illi f'partijiet li huma l-barra minn żona ta' żvilupp ma jkomplix l-abbuż. Għan idin ngħidu iva, lesti li nagħmlu l-policies neċessarji, lesti illi nkunu iktar speċifiċi u naraw ċertu proġetti li hemm bżonn ġewwa pajjiżna fuq dak is-settur. Imma minn naħa l-oħra ma nistgħux inkunu nboġġu bil-qiegħda u naħallu l-legalitajiet għaddejjin. U dal-gvern ħajkun impenjat illi fil-waqt illi ara li jkun hemm ċertu żvilupp, imma ċertu żvilupp ikkoordinat, ċertu żvilupp li jkun limitat, ċertu żvilupp illi affettwa mod pożittiv l-ekonomija u s-soċjal tal-pajjiż. U wkoll illi fl-istess ħin jibża għal l-ambjent ta' pajjiżna u ta' madwarna. Imma fl-istess ħin irridu naraw u naċċertaw ruħna illi l-affarijiet kif qed insiru jkun qegħdin isiru fl-istess ħin illi ħanżidu l-enforcement fejn jidħol postijiet il-barra miż-żoni ta' żvilupp. Imma u fl-istess ħin irridu naraw illi pajjiżna mhux post illi ta' minn ifettillu jagħmel xi ħaġa jaqbad u jmur jagħmilha. Le naħseb li l-għawdiżett m'għandix kwistjoni ta' gvern tal-ġurnata. Naħseb l-għawdiżett għandu jkun hemm policies ċari ta' fejdu nimxu. U naħseb rridu nħarsu lejn l-interess mhux ta' minn hemm fil-gvern u l-min irrid joġob. Imma rridu noħolqu l-bilanċ neċessarju bej l-ambjent li allura jingħad iktar priorità. Imma hemm ċertu żviluppi li pajjiżna għandu bżonnhom ekonomikament u soċjalment li ma tistax tagħmilhom f'binijiet jew ferjas li huma ta' żvilupp. U allura jdu jkunu riservati għal dawk il-postijiet. Li sa nkunu qegħdin nagħmlu żgur huwa li bħal ma tiktar qabel. Il-policies huma ċari, mhux se nagħtu lok għal possibilità jew ħankunu dajfa ma' min qiegħed jabbuża. Illum il-ġurnata qed naraw diversi talbiet u anke talbiet anke mis-settur turistiku fejn nitkellmu fuq agroturizmu. Kenna developers qed jgħidulna le ftit tomniet ta' art jista' jkollok agroturizmu. L-environmentalist kienu qed jgħidu le m'għandek tagħmel xejn. Aħna bħala gvern ħassejna illi vera hemm talba dan is-settur. Imma rridu nillimitaw l-ammont ta' bini li jkun hemm fis-settur tal-agroturizmu. Għandna parti minn qegħdin ngħidu fejn għandek bini diġà eżistenti santuk ċertu inċentiv. Fejn m'hemmx qed ngħidulhom ukoll, fejn anke fejn hemm fejn m'hemmx, jrid ikollok mill-inqas 60 tomna ta' art illi kollok l-approvazzjoni mhux tad-Dipartiment tal-Agrikoltura, imma d-Dipartiment tal-Artijiet jew kellha jkunu reġistrati fisem il-bdiewa stess personalment għax kun art privata tagħhom u jrid ikollok mill-inqas 60 tomna biex inti tagħmel u tkun tista' tipprovdi agroturizmu. Elizabeth, għamlu rawni nagħmel lek hekk għax għaddejjin bid-diskussjoni anke waqt il-fiġi. Għana jgħidlek, Alex, semma isu l-ewwel erba' linji, ma jiena se nsemmilek hawnhekk u wkoll sentenz oħra. 10% tolerance in all development is a flexibility extension. Ġifieri. Ma nafx xi qiegħda fl-ewwel paragraf ukoll. Le, le, dik qiegħda fl-aħħar paragraf, però hemm sentenza warajja li ħadd maqdu maqra. Li l-extension in any case shall not exceed 15 square meters. U x'inhu? U x'inhu?
U xinu, mista jkollok iżjed minn 15 square meters bħala flexibility tolerance. U dik ngħidlek minn fejġejja. Għax dik kien hemm policy qabel. Illi dik li per eżempju binja titkun 150 square meters. U għall-argument kienet tiġi jindaf prerit japplika 152, 153 square meters, 3 square meters zejda. Għaliex għandha tiġi rifjutata applikazzjoni. Biex jagħmel xi xi ma 3 square meters. Any development. Għax għandna qabel il-development kien illi jekk per eżempju għandek extension ta' farmhouse, extension ta' binja fl-Awdizet, kellek limit ta' 100. Sama nisewx l-extension. Issa, għalli ta' nisew importanti rispondi, survella però, għalli rispondi fuq l-ewwel paragraf. L-ewwel paragraf qed jgħid illi għadu kif ikkwota, illi these policies, speċi jekk mhux imsemmi f'dat dokument isu kollox se jkun permess. Le, mhux qed hekk. Jekk jaqra din hija paragraf u mhijiex policy. Jekk jaqra d-dokument, survella isib, illi użi li se jkunu permessi, change of uses, jew redevelopment ta' site li diġa hemm binja kera fuqha u tista' tiġi binja iżbaħ, jiġifieri art li mhijiex li diġa mimsusa biex ngħid hekk. Din tittadi jew se tingħata permess li għaw dak dokument, jiġifieri xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-agrikoltura. Inkella se jkun hemm li dak li se ngħidu l-agroturizmu. Li se ngħidulu l-Agriculture Advisory Committee u dal-użu jrid jgħaddi minn l-agroturizmu sar studju biex naraw jekk hux wertet dan il- L-agroturizmu dal-famuż agroturizmu huwa policy waħda. Hemm erba' xenarji differenti fih. Hemm l-ewwel waħda illi le m'għandniex ċans. Huwa possibbli illi jkun agroturizmu sostenibbli. Eżatt, dejjem marbut mal-farmer, dejjem marbut mal-bidwi. Alex, fil-għosur. Hemm ħafna partijiet fih dan l-abbozz. All right? Però kull parti fija dawk il-loopholes edin miftuħin għall-interpretazzjoni. Kollok hemm huma. Għaliex għandu jkollu 10% iżjed jekk hemm liġi. Għaliex għandek it-teħ 10% allowance. Għaliex għand f'kull ħaġa tittamel it-tolerance. Le, mhijiex tal-. Jekk inti qed tagħti limiti. Għaliex m'għandniex inżommuhom dawk il-limiti. Għaliex ma nix nżommu għal nizwit? Għaliex ma ta' nix sens li nżommu għal nizwit? Jek inti għandek maximum ta' 15 square meters, allora jek bnidem jiġi 152 minn flok 150 square meters, ta' għamet ta' jdlu mux katla l-ħajt biex iġiba 150 il-binjat jek mux bla sens. Għaliex ma għamili xek ma l-ewel? Għaliex ħar riskju ta' dawk il-ġiġ metri? Għahenna fuq. Lele, imma ħanajdlek, jena li nishtiq, najtu għu. Illi sforz dak kollu li għamlet Elizabeth, jiena naħseb illi propjament l-oġġettiv li ta' mhux wieħed jitmexxi kumitat. U iva fil-kumitat tagħha meta qed insemmi lilha naturalment qed insemmi. Iva iva jtajt. Din għamlet biex tirrazzjonalizza il-policies. Issa l-policies li kien hemm diġà għadna ħafna drabi aħna li l-policies kienu tajbin. Allura l-oġġettiv li proprju ġiet mogħtija Elizabeth għalija ma kienx dak li kellu jkun. Aħna ridna nindirezzaw għaw Malta problemi altru minn daw li xismu, problemi attwali u reali. Per eżempju, il-problema tal-kontroll. Ħadd pjaċiri jisemmiha il-Parliamentary Secretary Farrugia, all right, illi beħsibu jagħmel l-enforzar, imma semmi li post f'dak id-dokument fejn issemmiet l-enforcement. Fejn il-monitorraġġ, l-enforzar, il-kontroll, all right? E konkludi ħalli l-ippjanar bil-galbu. Għaliex aħna dejjem għandna nippjanaw għaw Malta, semmejta din fil-boards ukoll. Għaliex dejjem nippjanaw Malta. Għaliex post ġi committed u issa għamilni open area, open ħajkonna nibnu fuq. Sandro. U dak kull l-ippjanar ta'. The way forward, għalli. Ippjanar verament meħut minn wara mhux minn qudiem, mibni minn dembu mhux minn fuq. Mela, il-way forward. Il-way forward 30 sekonda ftit. Il-way forward. Ma neħlux fuq din l-imbirka policy ta' Awdizet. Għax di, bir-rispett kollu lej kulħadd, hija policy illi ma narax Bżon taħħa? Mux bżon taħħa, ma narax nis, illi ix, mawx ħafna nis, illi ħajxtu 60 tonna biex uħdi. Soma tal-maja li ġan ħarġu stari jajtu. Ma neħlewx fuqem, ejja nipruvaw ninħlew, u jek verament taw minn għandu għal-qalbu l-ambjent. Ejja namlu, mux il-protesti namlu, impoġġu bil-qeda. Għandhom kull dritt jagħmlu protesti. Imma protesti tagħmilhom mela le, imma l-protesti se jsiru. Protesti mhux kontra l-gvern, aħna protesti li mhux biex jkunu biex jiddefendi. Mhux politikant wieħed
اللي للامبيانت ما تاش حل بريكس احنا كاملو بيكسيرفيس خايسيرو البروتيست بالبروتيست ما يكونش ام واي فور داك لاتني بروفايد يعملوا بروتيست كما يريدوا ينقطع تاع ينبوجو بالادا فوق الميدا امبورطانت اللي ينبوجو بالادا فوق الميدا ونراو كيف نستاو انزوجو لزفيلوب سوستينيبلي ما امبيانت اهيار ودان اسير بيرميتي دان اسير باللي الامبيانتاليستي مش inħin kollu jikkritikaw għal kull proġett li qed jisir ġdid. Irid ikun. U fil-fatt. U fil-fatt, aħna qed nitkellmu fuq bini li huma permitted li jistgħu jibqgħu hemm li huma binijiet korroħ u se jkunu isbaħ fl-ambjent tagħna. Grazzi. Id-diskussjoni nkomplu għandna rissibt waqt il-programm għandi x'ngħid fuq Radio Malta fid-disa' ta' filgħodu se nkomplu nitkellmu fuq l-ambjent. Jiena nselmilkom ibqgħu f'kuntatt magħna, ibqgħu f'kuntatt magħna bil-mezzi kollha li intkom issibu li huwa komdu. Nirringrazzja Filip Cortista li qed itella' għandna il-programmi fuq il-YouTube. Nirringrazzja Nicole Tabona, l-assistenta il-propju l-ispallin ta' dan il-programm. Jiena inkun magħkom jekk il-bambini jitbħallhom 20 minn semmilkom.